Kif għattilkom illum ser nitkellmu fuq il-Palazz Vilena li jinsab fid-daħla tal-Imdina. Oriġinalment minflok dan il-bini kien hawn bini antik li kien is-sede tal-Università tal-Imdina, l-Università li kienet tieħu ħsieb il-kummerċ ta' din il-belt. Fit-terremot tal-1693 dan il-bini kien iġġarraf kważi kompletament. Xi żmien wara l-Gran Mastru de Vilena bena dan il-palazz biex bekk kien hawn palazz maġisterjali fil-belt kapitali l-antika ta' Malta, l-belt tal-Imdina. Biex il-Gran Mastru seta' jagħmel il-palazz hawnhekk u jibni din il-binja, rid jagħmel xi modifikazzjonijiet fl-entratura prinċipali tal-Imdina. Sa dak iż-żmien l-Imdina kellha entratura li kienet inbniet fi żmien il-Gran Mastru Deredin meta għamel is-swar ta' quddiem. Din l-entratura għadha tidher sal-ġurnata tal-lum fi speċi ta' gwarniċ fis-swar ma' ġenb id-daħla prinċipali tal-Imdina. Il-bib prinċipali tal-Imdina mbena li naraw illum ovvjament imbena fi żmien de Vilena biex bekk seta' jagħmel iktar spazju fejn seta' jinbena dan il-palazz. Biex għamel dan l-ispazju kellha titwaqqa kappella wkoll li kienet minflok il-parti ta' quddiem ta' dan il-palazz. Meta wieħed jidħol imbagħad f'dan il-palazz jinduna li hawnhekk hawn xejra barokka li bdiet tinfluwenza lil Malta fil-perjodu li nbena dan il-palazz. U hekk naraw binja mill-isbaħ li komplet sebħet l-Imdina li wara t-terremot li semmejtilkom il-Gran Mastru de Vilena u oħrajn kienu għamlu ħafna xogħol biex isebħuha. Il-Kavallieri ta' San Ġwan bħalma tafu iċ-ċentru tal-amministrazzjoni tagħhom kien iktar konċentrat madwar il-Birgu u mbagħad iktar tard fil-Belt Valletta. Għalhekk l-Imdina kienu qajla jagħtu kasa, però wara t-terremot bil-fors kellhom jieħdu ħsieb din il-belt li kienet tkun perikoluża jekk kienet taqa' f'idejn l-għadu tal-Kavallieri. Għalhekk beda jsir xi xogħlijiet. Kif għattilkom Vilena kien bena dan il-palazz u barra minn hekk bena binjiet oħrajn interessanti u importanti fil-belt tal-Imdina. Fosthom wieħed mill-isbaħ binjiet li bena Vilena hawnhekk insibu dik li tissejjaħ il-Banka Ġuratale li hija bini barokk sabiħ ħafna viċin tal-katedral li wkoll kellu jinbena wara t-terremot. Il-palazz fih innifsu huwa ġawra ta' arkitettura li issebbaħ din il-belt. Kif għattilkom lejn il-bidu tas-seklu 18, Malta bdiet tinħakem mill-edeja barokka lek ħafna binjiet bdew jitwaqqaw u jinbnew mill-ġdid fuq stil barokk. Oħrajn li nbnew f'dak iż-żmien inbnew mal-ewwel fuq dak l-istil bħalma ġara minn dan il-palazz. Hawnhekk wieħed jista' jara żewġ btieħi sbieħ ħafna sija din il-bitħa interna u l-bitħa ta' quddiem, kif ukoll numru ta' swali iddekorati, kmamar, turġien u ħafna affarijiet oħra li ssib fil-palazzi. Ħaġa importanti wkoll li għandu dan il-palazz huwa l-fatt li fih ħabs fin-naħa t'isfel li qiegħda taħt l-art. Dan kien sar biex il-Gran Mastru juri s-seta tiegħu li kellu anka fl-Imdina għalkemm l-Imdina kienet iddominata mill-qorti tal-Isqof, però il-Gran Mastru rid juri li kien il-prinċep indiskuss tal-Gżejjer Maltin. Wara l-mewt tal-Gran Mastru Vilena dan il-palazz baqa' jintuża mill-Ordni ta' San Ġwan u mill-predeċessuri tiegħu. Meta l-Kavallieri ta' San Ġwan tkeċċew minn Malta bħala bini tal-gvern għadda fidejn il-gvern ta' Vaubois, però meta l-Franċiżi telqu minn Malta dan għadda fidejn il-gvern Ingliż.
Fi żmien l-Ingliżi għamel xi żmien jintuża bħala sptar għal mart terminali fejn l-iktar li kienu jinġibu hawn kienu dawk morda bil-kolera. Wara li jingħalaq minn sptar beda jintuża bħala maħżen. Barra minn hekk fih kien hawn ukoll maħżuna parti mill-Kollezzjoni Nazzjonali tar-Riserva tad-Dipartiment tal-Mużewijiet. Fl-1973 il-Ministru Agata Barbara fetħitu l-ewwel darba bħala Mużew tal-Istorja Naturali. Minn dak iż-żmien law fih bdiet tinġabar l-informazzjoni kollha dwar l-istorja ta' pajjiżna, l-istorja ta' kif issawru l-gżejjer tagħna, kemm f'dik li hija ġeoloġija, kif ukoll il-flora u l-fawna u l-ħlejjaq li jgħixu fuq dawn il-gżejjer. Hawnhekk insibu kollezzjonijiet interessanti ħafna li wħud minnhom ġew ukoll donati lill-mużew. Pereżempju hawnhekk f'din is-sala nsibu kollezzjoni interessanti ħafna ta' minerali li ġejjin minn madwar id-dinja kollha. Din il-kollezzjoni tattira ħafna l-attenzjoni speċjalment tal-istudenti universitari li jkunu qed jistudjaw il-ġeoloġija u li jiġu jżuru dan il-post. Il-Kollezzjoni Nazzjonali tal-Istorja Naturali ilha tinġabar f'pajjiżna għal diversi snin. L-ewwel ma kienet esebita din il-kollezzjoni kienet f'dak li kien jissejjaħ Palazzo Xara fil-Belt Valletta. Sfortunatament dan il-palazz kien intlaqat bl-ikraħ matul it-Tieni Gwerra Dinjija u l-parti fil-kollezzjoni tal-Istorja Naturali kienet ġarbet ħsarat kbar. Għalhekk dak li kien hemm miġbur sa dak iż-żmien ħafna minnu sfortunatament intilef. Biżmien imbagħad reġgħet bdiet tinġabar il-kollezzjoni u kif għattilkom meta ġiet hawnhekk fl-imdina kellha il-post tagħha fejn setgħa tinġabar u tiġi esebita għall pubbliku b'mod aħjar. F'dan il-palazz insibu wkoll affarijiet u rigali li jingħataw u kollezzjonijiet li ingħataw lil dan il-mużew bħal mija pereżempju l-kollezzjoni tal-annimali, annimali li għalkemm ma jgħixux fil-gżejjer tagħna, però għandna kollezzjoni sabiħa minnhom ta' annimali balzmati li parti żgħira minnhom għadha esebita sal-ġurnata tal-lum. Waħda mill-iktar partijiet interessanti mbagħad hija l-ġeoloġija ta' pajjiżna, kif ifforma l-blat tal-Gżejjer Maltin u barra minn hekk din il-kollezzjoni tispjega il-fossili interessanti li nsibu fil-gżejjer tagħna. F'kamra oħra mbagħad insibu interessanti ħafna il-gżejjer żgħar jew aħjar l-iskolli li nsibu mdawrin mal-gżejjer tagħna u l-flora u l-fawna li nsibu fuqhom. F'parti oħra tal-mużew insibu post fejn nitkellmu fuq il-ħut u ħlejja oħra tal-baħar li nsibu madwar il-Gżejjer Maltin u anke f'postijiet differenti fid-dinja. Barra minn hekk insibu wkoll studju interessanti ħafna ta' skeletri. Wieħed minnhom parti minnhom interessanti ħafna hija parti minn skeletru ta' balina. Hawnhekk bniedem jista' jara l-kobor ta' dan l-annimal. Barra minn hekk mbagħad insibu annimali oħrajn li l-iskeletri tagħhom qegħdin esebiti b'tali mod u manjera li bniedem jista' jifhem il-mod kif inhu magħmul l-iskeletru tal-annimal u jkompli jistudja meta bniedem ikun qiegħed jistudja f'dan il-qasam. Għalkemm l-balzmar tal-asafar illum il-ġurnata ma tantx huwa aċċettat, però din il-kollezzjoni hija xi ħaġa li ilha tifforma snin twal mill-kollezzjoni tal-mużew. Illum il-ġurnata din il-kollezzjoni qiegħda esebita hawnhekk biex turi l-ispeċi differenti li f'din il-kollezzjoni huma tant numerużi. Barra l-asafar ibbalzmati hawnhekk insibu kamra oħra wkoll li fiha tiġbor kollezzjoni interessanti ħafna ta' bebbux u ħlejjaq tal-baħar li mhumiex ħut. Hija xi ħaġa interessanti ħafna li dawn il-bebbux u l-ħlejjaq tal-baħar ġejjin mill-Ibħra Maltin u anke minn Ibħra il-bogħod mill-Gżejjer tagħna. Fil-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali bħalissa għaddejjin xogħol fuq żewġ binarji. Għandna dak li huma is-swali tal-viżitaturi fejn numru ta' swali qegħdin jiġu mibdula, kif ukoll
għandna xogħol li għaddej fuq il-kollezzjonijiet. Għadna kemm investejna f'set ta' cabinets li huma cabinets apposta u museum type cabinets għal kollezzjoni tal-entomoloġija, tal-insetti, kollezzjonijiet oħrajn qegħdin naħdmu fuqhom bħal dik tal-bebbux pereżempju, tal-asafar ġiet digitized kollha u għandna numru ta' xogħlijiet oħrajn. Lejn l-aħħar ta' din sena ingaġġajna magħna wkoll kuratur, għandna issa wkoll kuratur biex jgħin lill-kuratur anzjan. Il-xogħol tagħha huwa l-iktar ibbażat fuq l-aspett botaniku, sezzjoni li kienet nieqsa mill-mużew għal dawn l-aħħar 30 sena, u bekk issa qegħdin nifirxu aktar ukoll l-aspett xjentifiku, aspett ta' riċerka fil-Mużew tal-Istorja Naturali. Barra li nieħdu ħsieb ukoll il-Mużew l-Imdina, nieħdu ħsieb ukoll Ardalam u l-Mużew tan-Natura ġewwa Ċittadella Għawdex. Dak li rajna hija parti żgħira minn dak li għandux joffri dan il-mużew. Hawnhekk barra li tista' tara palazz mill-isbaħ tista' wkoll tammira l-kollezzjoni interessanti ħafna tal-istorja naturali ta' pajjiżna. Aħna ġejna fit-tmiem ta' din il-mixja li għamilna f'dan il-mużew ġewwa l-Imdina, però Malta u lil minna ikompli biktar affarijiet li għandu preparati għalikom illum.